Qed jiġi propost proġett massiġġ fil-qalba tal-iktar żona antika fil-lokalità ta' San Ġiljan, proġett li qed isib oppożizzjoni qawwija fosthom minn flimkien għall-ambjent aħjar u l-Kunsill Lokali. Waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata minn Vella f'isem flimkien għall-ambjent aħjar u Albert Buttigieg, is-sindku tal-lokal, ingħataw id-dettalji għalfejn huma flimkien ma' numru ta' residenti mhux jaqblu li dan l-iżvilupp isir. Vella saħqet li dan hu każ ieħor ta' applikazzjoni għal żvilupp fl-isbaħ parti ta' San Ġiljan li se tkun irrovinata bi proġett enormi. Aħna maħniex kontra l-iżvilupp, iż-żvilupp raġonevoli. Mit-appartament jiġifieri 250 karozza. U binix qed insemmi l-uffiċini u l-ħwienet li jżidu ferm iżjed traffiku mill-appartamenti. Qegħdin nopponu wkoll il-fatt li il-Planning Authority għadha dejjem titratta l-applikanti differenti. Jiena wint jadduna passjoni. Imma daw il-barunijiet il-kbar jistgħu jitfgħu li jridu u dejjem kollox jgħaddi. Hawnhekk aħna sibna ħafna u biżibilju ta' nuqqasijiet fl-applikazzjoni tagħhom. Ma tawx id-dokumenti kollha, ma tawx studju tal-ġeoloġija. Issa aħna wara l-esperjenza tas-sena l-oħra, wara li ġab il-mowt ta' Miriam Paċ, mela ma nafux li l-istudji ġeoloġiki huma kważi l-iżjed ħaġa importanti u minkejja hekk ikomplu għall-proċessar mingħajr dal-informazzjoni essenzjali. Isaħqet li huma qed jopponu żvilupp fuq sit li għalih local plan u saħqet li l-iżviluppatur ma jistax japplika biex jiżviluppa nofs is-sit b'numru kbir ta' appartamenti, uffiċini u ħwienet, speċjalment f'żona b'toroq dojoq. Vella stqarret li l-iżviluppaturi qed jgħaddu romblu minn fuq kulħadd u qed japplikaw għal nofs proġett biex jevita li jsir studju importanti fuq is-sit biex imbagħad wara japplika għal iktar żvilupp fiż-żona. Net News tkellem mas-sindku ta' San Ġiljan Albert Buttigieg. Aħna bħala Kunsill Lokali dejjem konna konsistenti fejn ġibna l-interess tar-residenti qabel interessi oħrajn. U allura aħna nħossu li r-residenti dejjem qed jiġu l-aħħar, qed jiġu marbin, kważi qed jiġu mitluba jitilqu minn din il-lokalità biex jagħmlu spazju propju għal kummerċ. Il-kummerċ huwa tajjeb, in-negozju huwa tajjeb, imma qed jirrispetta wkoll l-identità ta' din il-lokalità u f'ukoll anka l-residenti tagħna. Li r-residenti tagħna mhumiex second class citizens, huma residenti bħal kull resident ieħor u bħal kull resident ieħor għandu dritt jikollu kwalità ta' ħajja aħjar. U saħaq li l-lokalità ta' San Ġiljan qiegħda kontinwament ta' żvilupp bini massiġġ wara l-ieħor, bini li bih inbidel wiċċ il-lokal u saħaq li dan l-iżvilupp kif propost huwa żejjed. Is-sindku stqar li r-residenti li numru minnhom huma ta' età anzjana m'għandhomx fejn jmorru iktar għaliex l-iżvilupp ħall-bankini, il-parkeġġi u l-bajjiet. U stieden lil dawk kollha li ma jaqblux ma' dan il-proġett biex isemmaw leħinhom kontra dan il-proġett meta jibda smigħ tiegħu quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar nhar l-Erbgħa 22 ta' Lulju fid-9:30 ta' filgħodu.